Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-għodwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti, sejrin niċċelebraw l-Ewkaristija u sejrin nagħmlu l-Qudiesa tal-Verġni Imqazza Marija, Sultana tal-Paċi. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru dan is-sakrifiċċju min-naħa tiegħi ser nofriħal Roħ Viktor Azzopardi. Ejjew nitolbu l-għajnuna ta' Ummna Marija qegħdin dan is-santwarju sabiex tgħinna nifhmu l-kelma u nirċivuh denjament fis-sider tagħna. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħnina. Int ir-raj it-tajjeb tas-sew li tajt ħajtek għall-merħla tiegħek Kristu ħnina. Int li sejjaħt madwarek bnedmin batuti u imwarba minn kulħadd mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dnubiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu l-Madonna sabiex tmiss il-qlub u l-imħuħ tal-mexxejja ħalli iwaffqu l-istrumenti u l-ħerbiet tal-gwerer u jibdluhom kif jgħid is-Salm f'sikek tal-moħħriet tal-paċi. O Alla, permezz ta' ibnek il-waħdini, rid tagħti sliem u paċi lil bnedmin. Bl-interċessjoni tal-Verġni Imqazza Marija, għatina l-għeda u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-sliem, dejjem maqudin flimkien b'imħabba ta' aħwa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-imħabba il-milja tal-liġi. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, eżis, tkunu obbligati lejn ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb u kull praċett ieħor u li mawu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx denni lill-proxmu, mela l-imħabba hi l-milja tal-liġi. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Ħini il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu, setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek flimkien tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Dawl fid-dlam mifeċċa tajbin, twajjeb ħanin il-bniedem sewwa, tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa flimkien tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Iqassam u jagħti lill-foqra għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Rasu merfuwa bil-ġieħ flimkien tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk tkunu mkasbrin minħabba l-isem ta' Kristu ħenjin intom, fuq komandkom l-Ispiritu ta' Alla. Alleluja.
il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kotra kbira ta' nies kienet mixja ma' Ġesu. U dar lejhom u qalilhom: min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma joboġġ lill-missieru u l-ommu u lill-martu lill-uliedu u l-ħutu subien u bniet u saħansitra lilu nnifsu. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Għax min minnkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel nett iqis in-nefqa ħalli jara għandux biżżejjed biex iwassal sal-aħħar. Għax hekk jekk jiġrilu li qiegħed is-sisien biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini, kull min jarah jibda iwaqqgħu għaċ-ċajt u jgħid: dan il-bniedem beda jibni u ma kellux il-ħila ikompli sal-aħħar. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jekk jistax b'10,000 raġel iħabbata ma' min ġejja għalih b'20,000. Għax inkella meta l-ieħor ikun għadu l-bogħod ikollu jibgħatlu ambaxxata biex jitolbu ftehim għal paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' jkun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-mulej. Kultant ċerti siltiet tal-Vanġelu jaħżduna, jiċċalinġjawna, iwasluna biex nagħmlu riflessjoni dwarna, kien jgħidu eżami ta' kuxjenza. Il-kelma ta' Ġesu qawwija. Imma dan isir biex lilna bnedmin jagħmilna iktar bnedmin, iktar liberi, iktar tagħna nfusna u mhux skjavi tal-ġibdiet li toffrilna id-dinja. Is-silta li għadna kemm smajna taħsadna. Ġesu jgħidilna tittobot, ma tgħidha biss il-kelma, tobot il-missiera kull ommok. Dan qed jieħodha kontra r-raba' mandament Ġesu, weġġaħ il-missiera kull ommok. Ir-raba' mandament mhux hekk jgħid? Weġġaħ, jiġifieri rrispetta il-missiera kull ommok u rrispettaw mhux kemm ħajjin u anke mejtin taf. Ġesu qiegħed jgħidilna le. Mela x'inhu jgħidilna Ġesu? Ġesu qed jgħidilna jekk dejjem l-istess ġenituri tiegħek jew ħutek ifixkluk l-importanti ifixkluk milli timxi wara t-tagħlim tiegħi warrabhom. Dawk huma ta' tfixkil għalik. Jiena qed noffrilek il-programm tiegħi, issa dan il-programm tiegħi ma jaqbilx mal-programm tad-dinja. Din iridu nifhmu baħuti. Ma tistax taqdej il-wieħed jew il-ieħor. Ħanfakkarkom f'eżempju ieħor kemm jaqbel ma' dan. Meta Ġesu qallhom jien irid immut fuq is-salib. Jien ħajoqtluni, Ġerusalem, Alla ħwina, fuq salib l-iktar mewt titkexkxek. U Petru, minħabba l-imħabba li kellu lejh, ma jkun kif jista' jkun? Men inti. X'qallu Ġesu il-Petru? Għax dak kien il-programm ta' Ġesu, il-fidwa tiegħu. Qallu tbiet minni ħejtaf, xitan qed fixkilni.
Mena, min fil-programm li nimxu wara Ġesu ifixkilna trid tagħmel għażla u għażla ċara u qawwija. Dik hekk. Tfisser tobgħod, tfisser inti twarrab għax qegħdin ifixkluk milli timxi wara Ġesu. Bat jgħid jekk ma tarfax is-salib tiegħek, id-diffikultà tiegħek li trid tikkumbatti miegħek innifsek mal-ġisem tiegħek, mad-dinja ta' madwarek, ma tistax tkun dixxiplu tiegħi. U jikkonkludi bl-istess sentenza. Jekk hekk ukoll ma jistax ikun dixxiplu tiegħi, min iħalli il-ħwejjeġ materjali ifixkluh. U dan il-ħsieb jaqbel għalax allura timxi wara Ġesu jfisser tħobb il-Ġesu ma dak li qalilna San Pawl fis-silta qasira li smajna. Il-kmandamenti li timxi wara Ġesu. Tisraq, toqtol, tieħu ġurament fals, tminja la tixieċ, ħaġa oħra, anki dan ma tantx naħsbu fih. Jum il-mulej li tqaddes jum il-mulej, dan jinġabru. Kollha jekk inti tħobbx verament il-Alla jew le. Jekk inti xlest li twarrab dawn jekk kif ixkluk mill-programm tal-ħajja tiegħek. Għalhekk ħudi l-eżis ejjew nitolbu l-Ġesu biex ma naqtgħux qalbna. Ġesu jridna ngħixu ta' bnedmin ħielsa, liberi, ferħana, ban, skop preċiż fejn sejrejn, fejn hija id-destinazzjoni tagħna. Il-ġenna pajjiżna. Minkejja d-diffikultajiet imma l-għajnuna tiegħu ma tonqosna qatt. Fiduċjużi minn din il-verità nimxu ġurnata waħda wara l-oħra il-ħajja tagħna. Inqumu bil-wieqfa lil dak li jista' kollox, nuru bil-fiduċja l-ħtiġijiet tagħna, konvinti li huwa jista' u jgħinna ngħidu mulej ħenna għalina u ismana. Għall-Knisja sabiex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu fqir u li nitolbu. Għal dawk li qegħdin ibatu fil-ħabs, fl-isptar u fid-djar sabiex isibu qlub tajba li jgħinuhom u ifarġuhom nitolbu. Għal komunità li tinġabar f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu sabiex bl-eżempju u t-talb tagħha tgħin lit-tfal u liż-żgħażagħ tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej, għati il-mistrieħ ta' dejjem il-ħutna u qrabatna li qegħdin jistennew it-talb tagħna, nitolbu. Qawwi mulej il-poplu qaddis tiegħek bil-fidi ta' Abraham, il-qawwa ta' Mosè, l-erf ta' Salamun u ismana. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna u nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi. Nofrulek mulej is-sakrifiċċju ta' tpattija għal ħtijietna. U nitolbuk biex fil-ħnina tiegħek tagħti id-don tal-għaqda u s-sliem lill-familji kollha tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U nollu bit-tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġini Mqazza Marija. Din hi l-qaddejja umli li laqet it-tħabbira minn fom l-Arkanġelu Gabriel u nislet fil-ġuf safi tagħha il-Prinċep tal-Paċi Ġesu Kristu. Din hi l-qaddejja li frabta sħiħa marrira ta' Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuqu ibnek bid-demm tiegħu ġab is-sliem fil-ħolqien għas-salvazzjoni tagħna. Din hi d-dixxieplu ta' Kristu li talmet tħobb is-sliem u msieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli ħerqana talbet għall-miġja tal-Ispirtu tal-għaqda u s-sliem tal-imħabba u lena imwiet mill-Missier. U għalhekk flimkien mal-Anġli u l-Qaddisin infaħru u ntennulek bla qeda Qaddis. Mulej Alla. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajr ħobs. Raddi l-ħajr qasam tali d-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi. U Alla Ekku koll wara li klaħħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, jinxandru bil-fert il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien
ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen. Li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu U fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Hawnhekk magħna u fostna għandna lil Ġesu. Imqawwijin minn din il-fidi tagħna fih, ejjew ngħidu t-talba li għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna Jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun tritien kif is-sema hekk fl-art. ħobżna Nagħta bal-jum, tina llum, jgħoddu bietna, Ħalma. minnu ħati għalina, u naddaħalniex fit-tiġrid, iżdaħlisna mid-deħl. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħin għatijek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. bijek ukoll għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristi kun ħaruf talla. Dannu Ġesu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Jien aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej. Zdejt. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Free
Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli nitolbu. Atina mulej l-Ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini f'din it-tifkira tal-Verġni Imqazza Marija Sultana tal-Paċi infittxu li nġibu l-qudiem fostna dak il-sliem li ħallilna Ġesu Sidna li jgħix bisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Qabel immorru nsellmu lil Marija. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-Familja, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba.